Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi tat-taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Illum il-Knisja tippreżentanna 2 mill-Apostli San Xmun u l-San Ġuda li huma 2 mill-Apostli ma tantx huma magħrufin. Wieħed Xmun li kien imħeġġeġ ħafna, kien wieħed miż-żeloti ġifieri dawk li mill-Lut patriottistiċi li verament xtaqu l-Imperu Ruman ma jibqax hemmhekk kmandhom. Mbagħad għandek lil Ġuda li fil-fatt nafu li għandna ittra tiegħu u wkoll huwa wieħed mill-apposti li saqsa d-domanda kif ma urejtx ruħek lill-oħrajn ukoll u mhux lilna biss. Kemm grazzja kbira li għandna dawn iż-żewġ apposti li mbagħad skont it-tradizzjoni flimkien marru lejn il-Persja biex iwasslu l-kelma tal-Alla. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Nirringrazzjaw lill-Alla li tagħna verament l-esperjenza tal-Apostli fil-ħajja tagħna li huma xhieda u kuraġġ għalina biex ngħixu din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna l-Ġesu ħalli ngħixu ħajja ħjar, ħajja qaddisa. U nitolbuh jaffrinna id-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien nfaħru lill-Alla. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int wassaltna biex narfuk permezz tal-Apostli qaddisa tiegħek. Għamel li għat-talb ta' San Xmun u San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joħtor il-għadd ta' dawk li jemmnu fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma tkomx aktar barranin u frostiera, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu tinbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej, il-roddu ħajr lill-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom, ngħidu flimkien, jasal leħinhom. Ismewit li xandru l-glorja ta' Alla, emil ideħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif, flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. M'hemmx aħbar u anqas kliem, m'hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom, flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. Lilek u Alla nfaħru, lilek mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjusa tal-Apostli. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-għoliet biex jitlob, wadda l-lejl fit-talb lil Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li minnhom semmihom l-Apostli. Xmun li semmih Pietru, uħu Hindri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartolomew, Mattew, Tumas, Ġakbu ta' Alfew, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġakbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad Ġesu niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u ta' Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom bil-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-Ispirit imnizza kien ifieq u kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Di li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Kemm sabiħa diskussjoni li jatina San Pawl f'din l-ittra tiegħu li qrajna, deskrizzjoni ta' aħna bħala nsara xi grazzja għandna li m'għadniex iktar barranin, imma aħna parti minn din l-esperjenza ta' Knisja. Aħna s-sabiħ tagħna li mhux kull wieħed huwa waħdu, imma aħna flimkien qed nagħmlu din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna flimkien. U kemm grazzja kbira li verament kif jgħidaw San Pawl, aħna intom, ġifieri qed jgħid intkom u aħna qed jgħid għalina, ċittadini flimkien mal-qaddisin u nies tad-dar ta' Alla. Din l-esperjenza ta' Knisja. Xi grazzja għandna. Mod speċjali jekk tieħu pjaċir meta anke dan l-aħħar fil-ġublew kien hemm diversi attivitajiet u diversi momenti bħalma jkun hemm anki taż-żgħażagħ il-ġurnata taż-żgħażagħ tara dawk l-eluf u miljun ta' persuni. Kollha jappartjenu għal din il-Knisja waħda, mxerdin fid-dinja kollha. U allura kemm grazzja kbira li aħna nafu li maħniex weħidna, imma aħna parti minn dan il-poplu kollu. U kemm grazzja kbira li mbagħad jgħid aħna mibnija, għax iġib l-eżempju tal-binja, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Ġesu u l-ġebla tax-xewka. U ċ-ċentru ta' kollox, u li fuq qed nibnu din il-ħajja tagħna fuq il-kelma tiegħu, fuq l-Ewkaristija li qed neħdu sehem fiha fil-Qudiesa. Hemm verament il-binja hija soda x'hemm Ġesu
li walla li sar bniedem għalina. U l-bini jgħid kollu jintrabat sew, jitla f'tempju qaddis lil Mulej. Fih intkom ukoll fl-ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. U dan s-sabiħ aħna lek niġu fil-knejjes tagħna fejn għandna l-preżenza ta' Ġesu ħaj magħna fit-tabernaklu, però biex nimbnew aħna f'tempju, biex aħna kif jgħid San Pawl insiru tempju tal-Ispirtu t'Alla, fejn allura aħna bil-ħajja tagħna nistgħu nagħmlu d-differenza fis-soċjetà fejn inkunu. Propju dan hu li mbagħad tinduna fil-Vanġelu l-ewwel hemm dik sabiħ meta Ġesu biex għażel l-Apostli mar jitlob, għamel lejl jitlob. Kemm ħaġa sabiħa li Ġesu jgħallimna l-intimità ma' Alla li nfittxuha u nfittxuha b'ħerqa kbira. Speċjalment anki quddiem ċertu realtajiet fil-ħajja tagħna, ċertu deċiżjonijiet, ċertu pjanijiet li nagħmlu, kemm hu sabiħ li ndaħlu lil Alla fit-talb tagħna, ħalli fih insibu id-dawl kif naġixxu. Però mbagħad tinduna kif għażel l-Apostli, imbagħad Ġesu mar mal-ewwel man-nies, ifejja, jgħallem, joħroġ l-ispirti ħżiena, kemm sabiħa li aħna fil-ħajja tagħna meta nkunu mimlijin b'dal-Ispirtu t'Alla ġewwa fina, xogħolna hu li nagħmlu differenza fejn inkunu, bil-ħajja tajba tagħna, bl-eżempju tagħna, bil-kelma tagħna, bil-ħeġġa tagħna t-tajjeb. Kemm grazzja kbira li d-dinja għandha xorti li fil-qalb tagħha hemm din ir-realtà ta' Knisja magħmula minn sara li verament qed jgħixu dal-Ispirtu ta' Ġesu. U din hija l-grazzja li qed niċċelebraw anke llum u għalhekk aħna bħal San Xmunu, San Ġuda, il-koll kif nafu Ġesu batna biex inkunu missjonari, biex inkunu nies ġifieri li nwasslu dil-esperjenza tal-imħabba t'Alla fost il-poplu tiegħu. Nirringrazzjaw lil Alla u jew nitolbuh jgħinna ħalli permezz ta' Ġesu aħna nimbnew f'tempju li fih jammar Alla. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, fl-imħabba tagħna leh, ejjew nduru leh u nitolbuh jieqaf magħna u mal-proxmu kollu tagħna. Nitolbu l-ewwel tal-Knisja, għall-Papa, għall-Arċisqof, għall-isfijiet tagħna, tolbok Mulej tagħtihom id-dawl tal-għerf tiegħek u ta' qdusija, ħalli jkunu jistgħu jkomplu jmexxuna fit-triq li twassalna għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-missjonarji kollha biex tagħtihom il-grazzja li l-ħidma tagħhom fil-missjonijiet tħalli il-frott mixtieq. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-familji tagħna saħħaħna fir-rispett u fl-imħabba ta' bejnietna u għatina l-grazzja li fid-djarna jkollna il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk li bħalissa jinsabu morda, muġuwa. Jinsabu għaddejjin minn mument ta' tensjoni, ta' dwejja, ta' problemi. Iqaf magħhom Mulej u kun int il-paċi u l-farax tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal kull wieħed u waħda minna għajna, ħalli bil-ħajja tagħna verament inkunu ta' eżempju għall-oħrajn ta' madwarna. Ħalli aħna bit-tajjeb tagħna ngħinu l-ħaddieħor jiskopri din l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-eżijiet mejtin tal-familji tagħna. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina bit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk il-sakrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej aħna u rroddu l-ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għall-glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqa' talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli fosthom San Xmun u San Ġuda biex ikomplu jreġġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li bentalla li għax iħobbna qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqaddsa. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-għamin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xoxboħ tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leone, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Tewma, l-Isqof Joe, l-Isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda u l-anzjani tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli fosthom San Xmun u San Ġuda u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-Missier tagħna lkoll
u nitolbuh it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħanix fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Wieġeb Ġesu lil Ġuda l-mistaqsih, jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tiegħek fiċ-ċokoltana nitolbuk bl-Ispiritu Santu biex iżżommna dejjem fl-imħabba tiegħek bl-għajnuna tal-misteri li ċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmun u San Ġuda bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej irroddu ħar lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi tat-taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ħlesina u qofmana, glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima uri l-inti omna, għalik isma' talbtana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urini intjomna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-rwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tadbatija, meta l-sida Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Bissirna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi salt natek ikuli tritin kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfirna d-dobietna bħalma nafri l-minuħa tiegħalina u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma ura li inti omna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-rwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna ta' xew. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi salt natek ikuli tritin kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfirna d-dobietna bħalma nafri l-minuħa tiegħalina u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twelet għalina li tikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dobitna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit tiġrib iżda l-islam id-denja. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twelet għalina li tikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu miet imsallab fuq is-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dobitna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit tiġrib iżda l-islam id-denja. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li kinajt u li xaħna turufnatu li teva. Li lek nitnedu, aħna nikbu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalina u krajnijtek tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semejn u fl-ard. Ħobsi ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-binuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-Islam id-denja. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kolok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kolok seta. Itlob għalina. Xebba kolok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb.
Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnistra minn l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja. Aħfrina nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Xmun u San Taddew, Itolbu għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Rokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tal-Alla. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażjis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Uom, imbirek San Ġusepp arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.